Il-deputat nazjonalista Chris Seidi naqgħad mal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttilu defenda lill-eks deputat nazjonalista Giovanna De Bono. Dan waqt li kienet jindirizza laqgħa politika fin-Nadur Għawdex ftit jiem wara li l-eks ministru Giovanna De Bono tefa' tir-reżenja tagħha mill-Partit Nazzjonalista minħabba li żewġa tressa l-qorti fejn tiffaċċja 13 l-akkuża. Quddiem dan kollu Seidi li ma kienx ħazzjoni minkejja li kellu dettalji tal-każ e kif kien tkellem mal-whistleblower iddiskriva lil De Bono b'dan il-mod. Bla dubju li kulħadd jirrikonoxxi li Giovanna għamlet ħafna għal Għawdex. U aktar waktar għamlet ħafna għal Għawdex. Kienu min kienu u dan m'għandu jintesa qatt. Minħati għaw Simon Busuttil baqa jiddefendi lil De Bono mingħajr ma kummenta dwar x'intqal bejnu l-whistleblower f'dan il-każ. Giovanna irriżenjat għaliex mhux hi imma r-raġel tagħha tressaq il-qorti. Bl-ebda mod m'aħna qegħdin ngħidu li Giovanna hija akkużata jew kundannata. Għal ukoll li b'kuntrast mal-Prim Ministru huwa bniedem li tista' tafdaħ. Ir-riga tiegħi hija ċara. Hija riga dritta, hija riga li ma titawwiċ, hija riga illi hija serja. U l-istess riga napplika ma' kulħadd. Wara kulħadd jaf fejn hija miegħu. Mhux ma' xi ħadd nuża riga dritta u ma' xi ħadd nawweġ ir-riga, kulħadd jaf fejn hija miegħi. Busuttil ftaħar ukoll bil-livell għoli li hemm fil-Partit Nazzjonalista. U għala billi għal il-Partit Nazzjonalista huwa għażla naturali, dan anke jekk l-istess Partit Nazzjonalista duħireċ mit-tielet telfa elettorali konsekuttiva tiegħu.